L-esponenti tal-fazzjoni ta' Simon Buzottil reġaw jorganizzaw crowdfunding din id-darba biex fost oħrajn Godfrey Leoni Ganado ikun jistajħalla sa' danni u l-ispejs tal-orti wara l-inżam responsabli ta' klim dispreċattiv fil-konfront ta' Rozien Kutajjar. Min informazzjoni li kiseb One News ċertu wieħed Frank Piscopo organizza crowdfunding biex Leoni Ganado u Rachel Williams jħalsu għad-danni tal liwet u abbuż Ferbali fuq is segretarju parlamentari mill aħħar informazzjoni jidher li f'din il crowdfunding li segwi waħda li kien għamel Bernard Gregg fil-kampanja l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, sa jissan nġabru ftit aktar minn 500 euro, iżda l-mira il li ma' 3600 euro. Dan anki jekk fil informazzjoni li natat mill organizzatur tal crowdfunding intqal Williams u Ganado weħlu 500 euro kull wieħed, Ganado weħel waħdu 300 euro oħra u l-ispejs legalu tal-qorti huma ta' madwar 2000 euro. Bek il-mira fissata ta' somma flus tidellija iktar minn dak li Ganado Williams u ma dovut li jħalsu. Ta' minn jinnota u koll wara li Ganado Williams nżamu responsabli l-offendo mara bil-lajruwa Prostitutes and Call Girls. L-organizzaturi tal-crowdfunding għalu il-flus sej għal dar merħbabik, għalix din ija li tara fid dinjeta tal-mara. Godfrey i Ganado esponent e tal-fazzjoni ta' Simon Bozutil li jumejnilu kiteb fuq It times li Bernard Greco għatariskju bax u Adrian Delia ta' riskju għoli għal Partit Nazzjonalista, kien għajjar l Rozien Kutajer fuq il-paġna ta' Facebook ta' Rachel Williams. l qorti preseduta mill maġistrat Rachel Montebello kienet għalet kif il-klim ta' Ganado s-sarra fit maqdil li jizawtora il-limiti ta' kritika aċċettabli għal persuna pubblika u li l-frazi minna n-nifisajja ta' kalibru li hija kapaċi tikkawża ħsara serja l-reputazzjoni ta' Kutajer. Brejazzjoni għas-sentenzi tal-qorti segretarju parlamentari Rozien Kutajer kienet għarri li l-qorti ta' trebħa li l-kult fajla u mara ekki kif konfirmat li mux ġustifikabli li tajjar mara bħala aħba sempliciment għaxi mara. Zedet tajt li l messagċu ċar lebda mara manda taċċetta dan it-tip ta' lingwaċ fil-konfrontaxħa.